Sa Novembru ta' din is-sena d-deficit fuq il-Fond Konsolidat ta' pajjiżna kien ta' 474 miljun euro skont ċifri uffiċjali ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fid-diskors tiegħu tal-baġit tal-2025 il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana kien bassar li dan kellu jilħaq id-996 miljun euro sa tmiem is-sena. Meħud kont li f'Diċembru tas-sena l-oħra d-deficit f'pajjiżna kien ta' 330 miljun euro. Għaldaqstant teżisti l-probabilità kbira li fit-tmiem din is-sena id-deficit issa se jkun mal-200 miljun euro inqas mill-antiċipazzjoni tal-Gvern. Sa din it-tant mill-informazzjoni tal-NSO jidher li fix-xahar li għadda id-dħul tal-Gvern kompla jiżdied b'qabża sinifikanti ta' 92 miljun euro fit-dħul mill-VAT. Dan hu xhieda tal-konsum qawwi mill-familji f'pajjiżna li skont il-Kummissjoni Ewropea wkoll huma l-iktar ottimisti fl-Unjoni Ewropea kollha. Fl-istess ħin f'Novembru kien hemm ukoll żieda tajba ta' madwar 65 miljun euro f'investiment fuq proġetti kapitali. Dan wassal biex id-deficit kien kważi 100 miljun euro inqas mis-sentejn ta' qabel. Indikazzjonijiet ċari ħafna li wkoll jikkonfermaw kemm il-ħidma tal-Gvern qed tħalli riżultati ferm aħjar mill-miri tiegħu għall-2025.